Grazzi dawn. Tima Jodana josu Dona Ferentes kien jgħidulna ġifieri ibża minn min ifaħrek. Imma lilek nafdak. Mela, eżis u liedi intom ġejtu hawnhekk għaliex intom soldati tal-azzar illi ddeċidejtu li ma tibqgħux iżjed fil-katakombi. Dana sa ftit ġimgħat ilu jekk xi ħadd jitkellem u jgħid xi ħaġa favur Malta, favur il-patriottiżmu, kienu jqumu daw speċjalment tal-ġurnali u dawn il-website li bl-Ingliż sewwa razzist, inti faxxist jew qas ma nafx xiex. Mbagħad tiena u bħal ħamiem tfaqqa waħda u jfaqqaw kollha itiru. Jiġifieri il-bidu dejjem ikun tikkajbes, imma l-aqwa li tagħmel il-pass u kif kien jgħid il-kbir Papa. Ħana qaraw dan ta. Għaxina s-sikkadura d-dajjani u kun kif kien qal il-Papa San Juan Paul II, non abbiate paura, xi tfisser, tibżawx. Għax il-biża li jipparalizzak. Issa, aħna waħedna m'hemm l-ebda partit li sa jaqbel magħna, m'hemm l-ebda wieħed. Sewwa? Imma waħedna maħniex. Għax għandna lil Alla l-imbierek magħna. Mela din hija ġlieda spiritwali. Emnuni fija din, jien għalhekk nagħmel koraġġ li nitkellem. Sewwa. Daqshekk ma jfissirx li aħna maħniex saqajna fl-art. Aħna meta ngħidu li aħna kontra l-immigrazzjoni, mhux għax aħna talalna it-sokkor għar-rasna. Għax aħna nafu li n-nies ilhom jiċċaqalqu minn post għal ieħor minn hawn lid-dinja. Jekk tara l-Maltin aħna ħeqt il-qejta minn għandu kun jom Taljan, minn għandu kull jom Arbi, minn għandu kull jom sewwa ġifieri l-immigrazzjoni minn dejjem kienet. Imma għaliex l-immigrazzjoni ta' issa hi problema kbira, għawġ kbir għal Malta. Għal din l-art ħelwa li tatna jisimha din irridu nifhmuha. Għax l-immigrazzjoni ta' issa mhijiex vera migrazzjoni. Invażjoni. Ejja, invażjoni, oppressjoni, distrazzjoni, kollha biljoni, bħal konstipazzjoni. Sewwa, l-immigrazzjoni ta' issa mhijiex vera migrazzjoni, l-immigranti ta' veru kienu. Sewwa, qed ibaqbulna. L-immigranti ta' veru kienu, per eżempju ħejja li mar l-Awstralja u sar nies. Etsejju li mar il-Kanada u sar nies. Etsejju l-ieħor li mar l-Ingilterra u sar nies. Issa x'qed jiġri Malta? X'qed jiġri Malta? Qed nimtlew bl-immigrazzjoni, bl-immigranti, bil-barrani. Minn hawn ftit ieħor sa jkunu iżjed barranin mill-Malti f'Malta. U li barra li huma illegali, huma wkoll legali. Ifhmuha din tridu tifhmuha. Dak li jiġu fit-taddajes, sewwa li jkunu bejn sema u ilma, dak huma problema. Imma hemm problema oħra. Ħafna mill-immigranti li aħna naraw battal-linja jien filgħodu tal-isteġ, taħdejja iswed, taħda warajja vjola, li ieħor isfar. Tlajt fuq tal-linja u ieħor bit-turban. Fejn huma l-Maltin wadi? Dak kollha legalissimi dawk. Dak kollha legali. Tridu tifhmuha. Tridu tifhmuha din. Dawn iġibuhom l-aġenziji. Jobs Plus u l-bqija. Sewwa jisilħuhom ħajjin biex jiġu. Joħdulhom xi $10,000 biex jiġu. Iħallsu il-paga fl-aħħar tax-xahar, mhux li ma ħallasilhom. Tħallasilhom l-aġenzija. Ġifieri inti sewwa nagħlaq jien għandi barriera.
m'għandix ta'. Ma għandi barriera jien. Irrid 20 l-avrant, imorant l-aġenzija u fl-aħħar tax-xahar l-aġenzija tħallas u minn għandi 10 euro. U l-aġenzija żomm 3, 4, 5 minnhom u ttihom lilhom. U dan kollox legali, jiġifieri nifhmuha. Mhux tad-dajjes biss il-problema, imma anke l-oħrajn. Għax minħabba, mbagħad jiena nkun l-avrant jiena emmur ngħidlu l-malem li ċaqnu ngħidlu tina naqra żieda li ara fejn għax-xadba, itla' l-barra, inġib ieħor mill-Bangladesh. Issa, bħal dejjem, il-brimba, għax inti meta tistirranġa xi ħaġa, inti l-brimba tittattakka. Mux laqbuta, laqbuta xini, dak li qalet Fatima. Popolazzjoni żejda, nies jawġu fuq xulxin, traffiku, ġejna isna tiġieġ, ġo gallinar, kolħat jaffeċ fuq xulxin, ma tistax titolbu żieda, dak kollu laqbut. Il-brimba, xini il-brimba? Min fejn beda dan kollu? Mela, Malta ġiet, ħanajda bl-Inglis, mux għax jena xob l-Inglizati ta' Malta ġiet tax haven. Tax haven xini? Paradiso fiskali bit-Taljan xini? Ġenna tal-art. Għal-min ma jrix iħallas taxxa. Dan inventaw skema. Kienet l-aħħar leġislatura ta' Lawrence Gonzi. Min hemm bdiet, ħalluna nispjegaha, għax din importanti li nifhmuha. Inventaw sistema ta' tassazzjoni. Fejn tiġi kumpanija barranija u tħallas 5% taxxa biss. Mela, il-Lidl għax barrani dak jħallas 5%. L-azzjonisti tiegħu fuq it-taxxa jieħu rebate ta' 30%, 6, 7, 6 isħma minn 7. Il-Pama xini? Paolo, Mario. Għax Maltin daw kalbit-bet, bil-Vertara. Dak ta' fema ħalsu taxxa 35%. Mela din kienet inċentiv. Fuqa din, biex jiġu l-barranin għaw, ma jħalsux taxxa. Ħalli nġibu x-xogħol, ħalli nġibu l-kumpanija. Aħna nieħdu l-5% ferħanin. U ma jifrankaw 30% li suppost iħallsuha l-gvernijiet tagħhom. Jiġifieri aħna qed nagħmlu, qed norganizzaw evażjoni tat-taxxa għalihom dak li qed nagħmlu. Qed norganizzaw aħna is-serq għalihom. Għalhekk ġejjinaw mela ta' warajja għamel Repubblika bbażata fuq ix-xogħol. U l-ġid kien jiżdied bix-xogħol. Jiena bidwi minn għalqa ħriġt patata, ħriġt qarabalija, ħriġt karfusa, ħriġt basla, ħriġt tew ma ħloqx xi ħaġa. Int għandek fabbrika, għamilt qalziet, għamilt jeans, bettu. Jien għandi fabbrika tal-farmaceutika, ħriġt pirmli, bettom, ħloqx xi ħaġa jien ħaddiem bħas-Sinjur tagħna Sidna Ġesu Kristu li għal 30 sena kien mastru daxxa, ħaddiem. Issa kif ġejna, kif qed jiżdied il-ġid fil-pajjiż? Kif issa qed jiżdied? Dalma doffi betting, dalma doffi financial services, u min qed imur tajjeb? L-avukati, il-notara, dawk qed imorru tajjeb, mhux il-klassi tal-ħaddiema. Dawk li qed imorru tajjeb bija di, u din dom m'għandu ngħid bija jien, din. Għalhekk imtlejna barranin dik il-brimba, allura minnu b'saħħtu iħawwel u jolli blokok u skyscrapers, kollhom kien torrijiet. Biex intom u tfal tagħkom meta tmorru biex tikru jgħidlek 1500 x-xahar. U intom tispiċċaw fil-garax jew fit-triq.
U dawk is-sinjuruni u l-kontratturi qed jikruhom lill-barranin. U dawn il-barranin iġibu l-barranin jaħdmu għax inti trid il-waiters għar-ristoranti tagħhom. U aħna ġejna ċittadini tas-sekonda klassi f'pajjiżna stess. Imbagħad lilna kif ngħixu aħna biex jagħtina xi karawetta. Sawa jisdu bħal xejdu l-olakaw. Kien hemm dik id-diska ta' YMCA, YMCA sawa jiġi jtina l-karità Father Christmas, itina hamper u jien kontent. Bravo, David, bravo! All right. Sawa, mela importanti li tifmuha din. Importanti li tifmuha. Il-ġid veru kotor ħafna ta' għal min it-fuq. Illum flok Ferrari waħda għandu 10. Vera. Meta jgħidu dak it-toroq kollha ta' barra minn hawn, kull waħda sejrek il fuq, l-oħra sejrek l-hawn, l-istra. Dak veru, ma gidibx gidba waħda minn għamilhom u minn qed imaqdru għax jgħira għalih. Dak it-toroq imma għalxiex bnewhom dak it-toroq ġa fejn qed jibnu dak toroq kollha għalxiex. Biex meta jibnu iżjed skyscrapers u baħar iċ-xaq ħajibnuh kollu skyscrapers, ħajġibu għajsa Dubai, Malta. Għala wieħed mill-gbarat. Min jiġi fl-aeroport? Mill-Gowdja semmek. Jgħaddi gas dawn. Mhux jeħel wara l-lambretta tiegħek, jew wara l-iskoda tiegħek gas mal-pjanċa għastaqbes l-40. Għalhekk iriduhom. Mela ta' warajja fl-ewwel 7 snin tiegħu bena djar u flats għal-Maltin kollum kien Malta u Għawdex. U issa xibnejna toroq għal-barranin għas-sinjuri dak li bdejna biex dawn il-kumpaniji li qed jiġu għal 5% taxxa biex jifrankawa jibqgħu jiġu u jisirqu. Mela dik il-brimba dik tridu tattakkaw. Jekk tattakkaw il-brimba, laqbu ta' xiġrila. Titlaq. Dik l-er ta' kollox. Mela anka dal-ħafna xogħol li ngħidu li għandna, mela sawa l-għas jiena. Issa, qed nikber wara l-40 jibda jittanta, mbagħad jiġu n-napotijiet jgħidulu issa inti sejju għas-sejs. L-werrieta jgħadu pjaċiru. Xol pirmla pasejjer, nibda kolli l-artriter, il-sokkor, il-roda, il-Parkinson, sawa, il-pressjoni kollox. Jgħidu l-intaxi xedbati, xol pirmla pasejjer, forsi għandhom raġu ħambeħ id-darjien. Unċempel, il-wieħed tal-artijiet. Hello, fas il-numru wieħed, bada fas il-numru 2, pasejjer esa, u bad nibdew. Hello, in English please. Ix-xogħol. All right. Ġew tas-surveyors ikejlu. Wieħed Spanjol li ieħor Taljan li ieħor mill-Greċja, ix-xogħol. All right. Ġew waqgħu ħafru l-ħofra bil-gaffa u ġismu wieħed mis-Serbja li ieħor minn Bulgarija u ieħor u ta' traks qalli. Ix-xogħol. Mbagħad ġejna biex nibnu Malti wieħed il-fuq minn 50 sena għax benejja tas-sena jisparixxew. Suwed edu l-ġebel, it-torba ġorra xi ieħor mis-Somalja, ix-xogħol. Ix-xogħol. Bnejnija, ġejna biex inqattaw it-trinek, xi ħadd mill-Ġorġja qasna f'ngħidu l-pajjiż, ix-xogħol. Ġew tal-air condition waħluh. Italjani ix-xogħol ġejna biex niksu, Sirjani ix-xogħol, ġejna nagħmlu l-amara Taljana ix-xogħol, ġejt biex nikrieħ u l-kontrattur il-bażuż li jgħidlu leħi dak mhux għal-Maltin ħan nikrieħ, dak ħan nikrieħ għal tal-betting ix-xogħol. Fimtuha? M'għadix ekonomija din. Demiex għalina, jew għalikom.
Il-paga minima 751 euro. U biċċa studio flat il-mostax, mosti, ma ssibx irħas minn 600. Di l-egonomija, di. Ħabba l-barranin. Mela meta qed ngħidu aħna inkwetati ħabba l-barranin, mhux għax aħna razzisti. Mela din il-brimba, skużi, jadduna minn għajn il-labra, il-ħin kollu qegħdin ta' anka s-saft il-biċċa xogħol. Mhux qed jgħidu għaw din hawn tal-ħaxixa, tal-kannabis jew xini. Anka f'dik daħqu bihom iż-żgħażagħ, bellaw ilhom li aħna ħaniġu bħal Bob Marley. No woman, no cry, so one people ħaxixa. Anka f'dik il-barranin ħajgawdu kieku tgħid ħallew il-xi wieħed irrabbi sitt tixtieli u mbagħad joħroġhom mal-korpus fil-porġissjoni. Għadejt fejja tajba, anka f'dik Marija Santisma jitnejku bil-ħaddiem. Biex sa jiġri, aħna mostin, aħna hemm l-imġarru naħatana raba u eliqi. Taf sa jagħmlu nissa minna ħallas il-qbiela lill-gvern. Jew lill-Joint Office li kienet qabel tal-Knisja, u tmorant l-Arċipriet jew il-Katedrol u tieħ xi ħaġa ta' qbiela, daqgħet jew kienu tkunu ċuċċuċata ta'. Kienet tkun xi lira u nofs aħna kellna ġixtit minn il-qattara. Lira u nofs konna ntuħ. Sawa, mbagħad tiġi l-Joint Office. Ġiet tal-Gvern. Jgħidlek għandi bżonna jien għall-investiment għall-marjuana medicinali. Sawa, ma jieġi dal-barrani? Għajtija lilu, u jieġ xinu x-xogħol ħanieħu? Insaqqilu xtili? bl-4 sija. Imma is-salm responsorjali xinu? Għaw ix-xogħol! Diki, ġifri anka fuq xi ħaġa bħal din li żgħażagħ għaddewhom mingħajn il-labra. Mela issa nagħmlu. Tridu tifhmuha. Il-problema mhijiex tad-dajes, tridu tifhmuha din. Dawk kważi msieken. Ikunu bejn sema u ilma dawk. Għax it-tagħmel dak nafu x'inhi s-soluzzjoni, dak li qal Salvini jew. Tal-ilhom. Għax hekk inti taċċettah. Da xa jagħmel ħajġib aktar. Da? Eżatt, jirritorna tal-bejt! Eżatt! Sawa jgħid tal-berit dawn. Bejba tal-bejni! All right. Il-traffikanti, jekk aħna naċċettawhom, li traffikanti qed ngħidulu, ġib aktar. Dak li tittamel huwa li jkunu turufnati ma tħallihom xjeru, għax dika idejk inkella ikunu mċabsin bid-dem, ma tix tagħmilha dik. Imma mbagħad wara mhux tibgħathom l-Ewropa, għax ikella ħarġew jiġu. Tibgħathom lura minn fejn ġew, dik is-soluzzjoni. Jekk tagħmel hekk, jifqu. Imma ifhmuha mhix l-immigrazzjoni tad-dajes il-problema l-kbira, problema ta' speċjalment pajjiżi bħal Greċja, għandhom problema Spanja. Malta mhijiex daqshekk, Malta. Il-immigranti li jintom taraw li qed joħdulna xogħolna li maħabba fihom l-artijiet qed jolew, li maħabba fihom il-kwalità tal-ħajja qed tola, dak hemm sieken pupazzi, slave labor dawk. U uħud minnhom mela jinkot nafs għamilt ħbieb ma' Sirjan. Sawa ma' ħbieb miegħu u kien jgħidli abba għax Musulman da. Ma għallin differenti, għetlu ejwa rajt, kont noħodlu ċiġi xpassitzi kien jgħidli da ħalal, għax dak jek jiklu, għetlu ejwa raj ħalal, sewa. Insomma, mbagħad da tela, ta' sadin tgħidu wix il-sof da x'jiet sewa. Miegħu, da għatli nikkol, mela, da. Tant bada lil Malta bil-moħħrija li ra, illi dak kien jiksi, taf x'kien jagħmel? Ibul, ġol kisi. U jħaltu mal-ilma, vendikazzjoni. Ek kien jagħmel, issa mar x'imkien il-Kanada. Ara kemm jaħqruhom.
Saħna nsara, aħna l-moħrija ma rriduwiex. Allura rridu mmorru kif jgħid il-Papa San Giovanni Paolo II f'enċiklika kbira, Sollicitudo Rei Socialis, li kien jgħid, meta inti trid il-paċi u s-slim u drittijiet tal-ħaddiem, mura l-ġustizzja l-ewwel. Ma jistax ikun hemm paċi dejjema mingħajr ġustizzja. U l-inġustizzja minn hemm ġejja. Kemm qed jgħidu diskors fuq dik il-ġurnalista, issa tinterrompunix għax din importanti. L-inqatlet sentejn ilu sewwa, jien billi mosti għal-funeral tagħha mort u qaddist. Għax alla volja xi ħadd jgħajrek, inti fil-mewt trid iġġib rispett. De mortuwi sniħ il-nisi bonum fuq il-mejtin jgħid biss is-sewwa. U jien kont ktibt artiklu 300 candles fit-Times, 300 xama. U kont hekk. Min qed ixerred id-dmuħ għal-mewta, dak kollu dmuħ tal-kukkudrilli. Dak. Aqrawh dak l-artiklu min jaf jaqra l-Ingliż u tifhmuni għax l-erq tal-ħażen beda meta dik il-klikka ta' dik il-leġislatura li qed daħlet dis-sistema tat-taxxa li minħabba fija Malta saret il-latrida tal-Ewropa. Kulħadd ġejjaw jaħslu l-flus, jirriċiklawhom, jevadu t-taxxa, kollox legali. U qed ipappuha l-opportunisti illi daqqa blu, daqqa aħbar, daqqa blu, bħal pennur li għandi r-razzettien, għax l-ewwel il-pappa, mbagħad l-pappa meta kien hemm f'xara bank dak tal-GRTU. Qedlu taf kemm tiswa l-irġulija tagħkom il-ġej. U niftakarkom intom tiġbdu l-kaxxa ġissers bil-ħabel, rajtom il-pjazza, budum bum, għasnaf kif ġie qisu. Sentejn wara dortu, daqshekk tiswa l-irġulija tagħkom, taf xi ġibna fuq it-television għalli fader aħna mhux reliġjon. Ekku eżatt, tiki, inti mhux reliġjon. Int l-reliġjon tiegħek, il-bot. U għalhekk il-ħaddiema spiċċajna kif aħna. Mela morru għal-brimba, jekk immorru għal din il-brimba. L-affarijiet l-oħrajn, inkluż l-emigrazzjoni, kollox joqgħod f'postu dik. U ilni ngħidha jien din mill-ewwel diskors li għamilt fil-YouTube fid-29 ta' Lulju, flok mort ħruġ minn niċċa. Għax dikinar ma ħraqniex il-kamra tagħna, ħarqu l-oħrajn, ma qatx ir-raħal. Qed ħammur dilli klajjien u għamil dak il-video l-ewwel wieħed. Meta qed il-famuża sentenza ta' Żerrija. Qedtilhom hemm l-erq, dik is-sistema ta' taxxa ta' 5%. Dik. Skużi ħanejda b'mod vulgari. Ma ngħidix. Lieta lil Malta. Dik. Mela ħbieb, intom ħriġtu mill-katakombi, ma bżajtux, taqtawx qalbkom, Alla mana, intom is-soldati tal-azzar ta' Ġesu Kristu, intom qegħdin ma' sewwa u jiena minnaw imberikkom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu u s-Santu. Amen. U billi qegħdin fix-xahar tar-Rużarju ngħidu slemaw qaddisa. Slema għalik Marija, bil-grazzi mimlija s-Sinjur miegħek, imbierka intu fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-imbin, issa fis-sija tal-mewtana, amen. Għajnuna tal-insara, itlob għalina. Grazzi.